F'5 snin mindu daħlet il-liġi tal-protezzjoni tat-tfal, 17 tifel u tifla li kienu fostered ġew adottati mill-istess familji li kienu jiffosterjawhom. Bħalissa 500 tifel u tifla qegħdin f'kura alternattiva, iktar minn nofshom ma' foster family u l-bqija fid-djar residenzjali. Fil-programm TVAM, id-direttura l-kura alternattiva fl-FSWS, Remenda Grek, spjegat il-benefiċċji tal-liġi tal-protezzjoni tat-tfal. Wieħed mill-isbaħ avvenimenti li aħna rajna kienet foster family illi kienet b'xi mod qed tissapporti anke lill-omm u għenuha biex tkun tista' terġa' tingħaqad mat-tifel jew mat-tifla tagħha. Xi ħaġa iktar sabiħa minn dik imbagħad hija li liġi wkoll tipprovdi li wara 5 snin illi tfal ikunu f'kura alternattiva tista' ssir applikazzjoni oħra biex dawn it-tfal jiġu adottati mill-istess familja illi qiegħda trabbihom. Is-Sinjura Grek qalet li dawn il-proċessi għalkemm jieħdu żmien tagħhom dejjem isiru fl-aħjar interess tat-tfal. Katja Borċ li tiffosterja 3 tfal tkellmet dwar l-esperjenza tagħha fil-kors bi preparazzjoni għal fostering. Il-kors kien interessanti ħafna, kien importanti u li daħalni ma jkor ġifieri fejn iktar jiena kont imbagħti kienu qalu li tittaħdem iktar fuqha li xija il-ħaġa li iktar li tittejn it-tfal fiha. Ipoġġuk daqsxejn f'sitwazzjonijiet fejn inti wkoll tiġġaluk taħseb jiena kapaċi nkun foster carer tajjeb ħankun taġit ħanejn dal-tifel jew tifla. Il-fostering ifisser ħajja ħjar mhux biss għall-familja imma wkoll għall-wilt li jingħata ċans ieħor għall-familja li taċċettah.